ħaġa żgħira jew kbira illi ħafna nies jinsew hija l-irqad. Sabu illi jekk norqdu sempliċement nofsija qabel, allura awtomatikament, u di importanti, mhux li tgħid irqad nofsija plus, jiġifieri flok ma rqad 8 sigħat jew 8 sigħat u nofs, irqad 9, tajjeb li qed ngħidu illi torqod nofsija qabel ngħidu aħna l-mod tal-kelma torqod fil-11 flok fi 11 u nofs. Ħalli inti ejja ngħidu tqom fis-7 pereżempju ikkargata l-ġurnata u dik in-nofsija li inti erbaħt. Tista' tagħmilha l-ewwel nofsija pereżempju exercise jew nofsija tistudja. U sabu illi meta inti topera fil-ħinijiet illi forsi għadu ma bedix jivvajbret jalek il-mobile. Għadhom forsi għamlu tfal żgħar, tfal għadhom ma qamux. Tajjeb, eċetera, eċetera, iktar ma inti tkun għal-kwiet bil-Malti u tagħmel l-iktar ħaġa illi għalik hija importanti jew l-iktar ħaġa li ħatajnek, pereżempju nġibu eżempju bl-exercise. L-exercise ħafna nies jgħidulek jekk ma nagħmlux meta nkun għal-kwiet ħi, għart daqqa ħajqalek, daqqa timmur l-ewwel nwassal it-tfallem, eċetera. Mela l-aħjar nagħmlu meta nkun għal-kwiet. U jekk nagħmlu fl-ewwel nofsija awtomatikament sibtu lest u mhux biss għamiltu u naf li għamil ġid tal-ġismi imma anka il-production tiegħi ġifieri x'nagħmel matul il-ġurnata kemm inkun enerġetika tajjeb, awtomatikament ħajkun ħafna ħjar. Hemm min jgħidlek iktar ħin għall-kwiet li jkolli filgħodu nużah biex nistudja, hemm min jgħidlek nużah biex nikteb jew biex naqra. Tagħmel x'tagħmel dik in-nofsija li ħaterbaħ filgħodu hija mitqlu deb. Mela ibda mill-lejla, orqod nofsija aktar kmieni, ħalli l-għada nofsija ikollok nofsija sejda għada filgħodu wkoll. Issa, kif tista' anka tgħin in the long run di sabu illi jekk aħna qed norqdu sew u qed nikkontrollaw il-ġurnata, awtomatikament għandna inqas stress. Inqas stress ħajqabbadna inqas ġuħ. Tistgħu timmaġinaw allura illi inqas ġuħ ħajkun ifisser inqas kaloriji, allura iktar riżultati malajr ta' fat loss. Allura ħallikom hawn good night u orqdu nofsija qabel il-lejla.